daycare, għadna namlu lessons li kena għal-dar, marna break. ħdimna naqraw. Għandek issa xogħol x'tagħmel għal-għada? Iva. Immur l-iskola, nikteb xi ħaġa, impenġi. Ma tantx ħdimt. Għax it-teacher ma rridx tagħmel lilna ħafna x'nieklu. Għala x'nieklu x'nixorbu. X'nieħdu. Alright, ħafna gost. Edna fuqna u tkellimna biex naħdu gost flimkien. U x'jerrieda inti? Jiena edha year 5. Oħrajn li tkellmu magħna qalu li jinsabu ferħanin se jtiru u li bl-eċitament tas-sena skolastika l-ġdida anki qamu kmieni. Meta tħadd fil-klassi x'ismu l-miss għaltilna biex nippreparaw kollox taħt id-desk u mbagħad tajni għall-pitazzi għamlithom fil-kabord u tant kemm ħadd pjaċiri ħanti bil-fel. Tlajt year 5. Ħdimt ħafna, ħdimt eżempju l-Mezz, il-Malti, l-English. Il-homework ġibtu kollu tajjeb, il-classwork. U ħad gost. Illum għandek homework għal-għada? Insomma, tatni 2. Bdejna namlu tables u għamilna l-score numbers u għek. U għanna ser tajjeb. Għamilna l-ewel qasmuna fil-klassijiet. U l-bat tawna xifadba li rridu namlu l-om il-plastiku għek. U l-bat wara għamilna Maths u English u għek. U għanna one homework. Ferħanin imma bl-ewwel ġurnata kif mor? Iwa, biex nqum. Batejt biex Ejja. Jibux daqsek. Għanna fis-sittalla. Għax hija issa marri sekondarja xuna ħareġ mill-bib naħna. Illum ħadd pjaċira għax kellna teacher ġdid ma kienx tajjeb. Konna naħsbu fuq il-homework l-aktar għax ħalli nkunu nistgħu nilagħbu d-dar.